Fl-aħħar sentejn kemm il-Kummissarju l-Ingliż Louise tnaqqas kważi bin-nofs in-numru ta' ħaddiema li jaħdmu mal-Kummissjoni f'pajjiżna. F'diversi każi ta' sensi il-Kummissjoni Għolja Ingliża spiċċat quddiem it-Tribunal Industrijali u kienet ordnata tħallas sentejn paga lill-impjegati li sfaw is-sensjati. Dan seħħ kif ħafna mill-każ il-Kummissjoni Għolja Ingliża ma mxietx mar-regolament li jingħata essenzja minn daħal l-aħħar fil-grad jew inkella fejn imxiet ma' dan ir-regolament kien hemm possibilità ta' diskriminazzjoni. Din is-sitwazzjoni ta' dwejja fost il-ħaddiema fil-Kummissjoni Għolja Ingliża issa spiċċat fil-Parlament Ingliż fejn id-deputat parlamentari Laburista Andrew Miller ressaq sensiela ta' mistoqsijiet li mistennija jkunu mwieġba sa nhar it-tnejn li ġej. Miller staqsa fost l-oħrajn kemm l-ilment resqu quddiem it-Tribunal Industrijali ta' Malta kontra l-Kummissjoni Għolja Ingliża u x'tip ta' diskussjonijiet għaddejjin ma' trade unions Maltin dwar dawn il-każijiet. Diversi impjegati fil-Kummissjoni Għolja Ingliża huma rappreżentati mill-General Workers Union li qed tgħinhom ukoll fil-każi li jkollhom.